Waqt li l-kap tat-taqsima tal-aħbarijiet tal-Istazzjon Nazzjonali, Norma Saliba, kienet qed tintervista u ssaqsi l-mistoqsijiet tagħha lill-kap tal-Oppożizzjoni, Bernard Grech, kien hemm uħud li jsegwu lil Bernard Grech li jinfexxew f'insulti, attakki u tajjir fil-konfront tal-ġurnalista. Wieħed minn dawn kien Godfrey Leone Ganado, esponent li appoġġja bisħieħ lil Bernard Grech, lill-fazzjoni ta' Simon Busuttil u lill-laqdiet Repubblika u Occupy Justice. Ganado spiċċa insulta lil Norma Saliba u uża l-kliem prostituta politika. Norma qatt ma smajt bil-kelma prostituta politika, staqsa Ganado. Jekk le, ħares lejn il-mera u tkun taf. Żied jgħid Ganado li ftit ta' xhur ilu l-qorti żammitu responsabbli ta' kliem dispreċjattiv u malafamanti fil-konfront ta' Rosjen Kutajjar. Lil Rosjen Kutajjar Leone Ganado kien għajjara aħba u weħelt minn 100 euro apparti spejjeż tal-qorti. Riżultat ta' sentenza tal-qorti kien spiċċa sar crowdfunding, jiġifieri ġabra online biex Ganado jħallas għad-danni. L-insulti ta' Godfrey Leone Ganado lejn il-ġurnalista Norma Saliba li kienet issaqsi lill-kap nazzjonalista ma waqfux hemm. Fil-fatt huwa spiċċa jinsulta b'mod dispreċjattiv u vulgari lil Norma Saliba u jgħidilha x'inti sħuna. L-ġurnalista li bħal kull ġurnalist jew ġurnalist oħra dit tagħmel il-mistoqsijiet lil kap tal-Oppożizzjoni. Ganado żied jgħidilha li fid-dizzjonarju se jdaħħal ir-ritratt tagħha fejn il-frażi ignorance is bliss għax hi eżempju perfett ta' dik il-frażi. Ganado li s-sena l-oħra waqt it-tellieqa l-kap nazzjonalista kiteb fuq it-Times biex jimbotta lil Bernard Grech ma waqafx biss fl-insulti lejn il-ġurnalista, iżda għamel eloġju sħiħ lejn il-kap nazzjonalista. Fil-fatt, f'kumment minnu fuq l-intervista li anke kienet qed tixxandar online, lil kap qallu prosi tal-3 darbiet u lil dak li mhux dejjem ikkundannah għall attakki dispreċjattivi fuq il-mara qallu li inti ferrovija Ferrari.